Ġejżel, għastemmen, bħal da żmien issa, Ottubru u Novembru 1952, 50 sen ilu, nof seklu eżatt. Kellna żewġ films Malta. Kellna Malta Story u kellna film Single-Handed. Niftakar kien ġi Alec Guinness hawnhekk mill-Ingilterra, kien ġi Anthony Steele u t-tfajla Maltija kienet Muriel Pablo. U mill-Amerika kien ġi Jeffrey Hunter biex għamel Single-Handed. Ġi dak l-ewwel esperienza tiegħi fuq il-films ta' Malta. Għaddew is-snin u bat fil-75 kont involut ħafna fis-Sinbad and the Eye of the Tiger u fl-istess sena kien hawn Eye of the Devil, però l-aqwa film ġilew wieħed li għadu niftakar sal-lum huwa da il-Midnight Express, illi suppost bi-storja illi seħħ fit-Turkija. Però hawnhekk kienu sabu xeni għad niftakar kienu ġibdu suq fis-sada merkanti u ġibuh isu suq Tork. Però ħafna xeni kienu saru Santirmu, kien imbera setta apposta kienu għamlu ħabs u ħabs ġiri kieku jħasadu għem da kieku jħasadu għem kieku attraction ikbar minn ta' Pobajda imma somma l-lu speċjala u għemmek jħassallu mitluq. Żgur li dak minnkom li huma familjari ma' dan il-film u rajtu dan il-film u perswas li hemm ħafna minnkom kien film li forsi wara li tara għabdek daqsxejn tad-depressjoni fil-fatt. Dwar il-film, so Lino Kassar tkellem dwar il-Malta Story li kellek il-Alec Guinness u anke l-Muriel Pavlov. Dak il-film meta nġibet hawnhekk kien għal-bidu meta waslet Muriel Pavlov kien ħafna ċitament għax qalu ġejjina u Malta ħiġdu film dwarna. Nimmaġina jiena 50 sen ilu. Kienu ġibdu xeni il-Mistra. Il-ħasra hija li ovvjament films bħal daw qed jitkellmu dwarna u s-sem tal-Maltin, il-Maltin ma nidru mkien. Kien hemm però xena fil-film li ġabu lil-tifla Maltija qed tqalleb ġolanda taż-żibel biex tiekol il-ħobs u hawn Malta n-nies kif raw il-film kienu rrabjati ferm. Jidirlu kolli kellu parti zaħira ċkejkna ċazarigo kolli, l-ċazarigo meta kienu koll fi sensilla ruħar kif għadda żmien fil-fatt sibna dik il-parti. Però mhux partijiet main parts. Le, assolutament. Però Lino semma l-wieħed mill-ewwel films. Fil-verità l-ewwel film nistgħu ngħidu feature film li nġibet Malta jħodna l-bidu ta' snin 30. Kien jismu Tell England, kien ġibdu Anthony Esquith. U x-xeni tal-film li kienu nġibdu partijiet minnu kienu nġibdu ir-ramla tal-mixquqa, dak li bl-Ingliż isejħula Golden Bay. Mir-riċerka li kont għamilt għaliex l-istudju tiegħi li kont għamilt l-Università kienu wkoll fuq l-istorja tal-film f'Malta, għandna dokumentazzjoni li fl-1903 kienu nġibdu t-tiġrijiet tal-koros, il-koros tal-imnarja tas-Saqqajja. X'sar mill-pellikola ħadd ma jaf għax dak kienu jkunu fuq nitrate cellulose u ovvjament jinħarqu u jispiċċaw. Steve, aħna komplejna nitkellmu wkoll ma' Lino Kassar ma setax jonqos li Lino Kassar għandu snin twal ta' esperjenza fl-involviment tiegħu fi produzzjonijiet ta' films ta' Hollywood u oħrajn illi jinħadmu Malta u hija karatteristika ta' Lino, speċjalment min jafu mill-qrib illi apparti huwa dilettant kbir kien mhux biss jgħin ukoll f'dawn il-produzzjonijiet, però kien ukoll jitħallat ħafna mal-kast.
U naraw x'qal dwar wieħed mill-atturi li kellu sem mhux ewlieni però sem importanti ħafna fil-Midnight Express u dan kien l-attur Paul Smith. Paul Smith kellu l-parti tal-pulizija kważi sadist nista' ngħidu hekk kattiv naraw x'qal Lino Kassar dwar mbagħad naraw il-parti fejn qed jirreferi għaliha proprju Lino Kassar. Il-parti tal-kattiv Paul Smith kien ġu Malta da fil-1978 Midnight Express. U jiena dak il-ħabta kont iġib il-films għal Xandir Malta, kont iġib il-films fissem Xandir Malta u noħroġhom fis-sinema. Issa, fl-Italja kienu ħafna popolari il-films ta' Bud Spencer. Kienu għamlu ħed kbira, tant għamlu ħed. L-Italjan stess raw il-Paul Smith da li kien jizba ħafna l-Bud Spencer. U bdew jagħmlu films. Imitazzjonijiet tal-films ta' Bud Spencer. Però l-aqwa li kienu, l-aqwa fid-dinja kollha fil-fejn kienu morru kienu ta' Bud Spencer. Malta ma kienux jiġu l-films ta' Bud Spencer, allora jiena bdejt inġib il-films ta' Paul Smith. Niftakar kelli film tagħhom Kid Stuff. Ħristu Fawissu tal-1978. Ħristu Fawissu tal-1978, is-Savoy u għamilna ħames ġimgħa sejrin bih. Iġifieri kien għalli da Paul Smith, għalli li hawnhekk għamiltni popolari qabel Bud Spencer. Iġifieri Malta aktar kien magħruf Paul Smith milli kien magħruf. Meta kien qed jinġibed il-film Midnight Express sa' Malta, nistgħu ngħidu li Malta xielet bl-interess. U bir-raġun għaliex ix-xogħol ta' direzzjoni ta' Alan Parker kellek il-produzzjoni ta' David Putman. Dan kienu l-Ingliżi nistgħu ngħidu meta ħadmu films għaw Malta ħafna drabi kellhom suċċess. L-Amerikani ma tantx. Il-film dak għandek is-soundtrack ta' Giorgio Moroder li wara ħadem xogħlijiet anki nafu mal-Culture Club. Il-film li kien inġibet għaw Malta Midnight Express kellu 6 nominazzjonijiet għall-Oscars, għall-Academy Awards. Xi ħaġa kbira. Xi ħaġa kbira ħafna. Sa dak iż-żmien kien l-iktar film nistgħidu li kellu nominazzjonijiet minn film li miġbut Malta. Li minnhom rebaħ żewġ Oscars, waħda minnhom kienet rebaħa il-soundtrack tal-film ta' Giorgio Moroder. U l-oħra ħada Alan Parker bħala direzzjoni. Issa jekk wieħed iqis hawnhekk qed naraw il-qoxra tal-album tas-soundtrack. Tal-album ta' dak huwa Bill Hayes, dak kien album li Brad Davis fil-film kien Bill Hayes. Fil-verità l-Oscar kien ħada Oliver Stone. Oliver Stone li nafuh ukoll li ħadem ħafna films wara u kien għamel adapted screenplay. Alan Parker li jett li ħall-Oscar fil-fatt ma ħadux, però kien favorit li ġaralhom kien li il-Midnight Express ħabat fl-istess sena ma' The Deer Hunter. U kellek ukoll film ta' John Voight li jismu Coming Home. Interessanti, Mela kellek 3 films li qed jitkellmu dwar il-krudeltà. Il-films nisib ta' 78 kellek il-Midnight Express, kellek dwar it-Turkija u kellek The Deer Hunter u il-film Coming Home it-tnej dwar il-Vietnam. Il-film Midnight Express però nistgħu ngħidu li jibqa' mfakkar bħala nastedu il-film il-kbir li ħareġ il-Malta bħala location. Wara kienet ħasra u naħseb kien tajb dal-ispunt li qajjem tint kienet ħasra li Midnight Express kellu di l-kompetizzjoni qalila fir-reħ tal-Oscars għaliex nafu li kien kaxkar mhux ħażin Oscars sew The Deer Hunter u kif ukoll Coming Home. Iva. Coming Home. Inti semmejt it-Turkija, Steve semma t-Turkija u naturalment kull min ra il-film jitkellem dwar ħruxija ħafna drabi inġusta fuq ftit ħaxixa li nqabad biha f'ajruport fit-Turkija dana Bill Hayes fil-parti ta' Bill Hayes, naturalment l-attur ewlieni Brad Davis u jiena staqsejt li Lino Kassar kien qajjem ukoll fuq kollox reazzjoni diplomatika daqsxejn ħarxa biex ngħidu hekk minn naħa tat-Turkija. Naraw x'qalilna Lino. Fil-fatt wara ħadem il-film, wara ħarġ il-film, kienet saret protesta diplomatika mit Turkija. Għax huma li għamlu, huma kienu very crafty, daw min għamel il-film. L-ewwel marru il-Turkija ġibdu xeni. Ma nafx kif ħadu
ħaddu permess ta' basit jagħmlu xi dokumentarju. Allora meta ġibdu xeni kollha hemmhekk, u mbagħad kellhom dak jgħidulu stock footage. U mbagħad fl-editing, għax anki fl-editing kien hemm xeni da fil-ħabs. Xeni fil-ħabs kien hemm suppost. L-arnies kienu mitluqin, anke kien hemm morda, xjuħ mitluqin. U sabu extras Maltin. Illi poġġawhom ħdej daw ħafna minn daw. Daw kienu jagħmlu ċerti xeni ma kinux għax imġiena suppost. U suppost iċfer immaġna inti għandek xaħaj qed jagħmel ċerti affarijiet li inti kieku titlaq. Ma meta ġibdu l-film ġibdu lilhom biss. U mbagħad fl-editing iġibu ħdejk. Xejn oħra tal-ħabs propju wara l-kwinti wkoll tad-dera tal-ħabs fuq 40 santirmu tal-film Midnight Express ukoll xena li ħafna minnkom żgur li ftakart huwa dawk it-tfal li anke hemmhekk kien hemm rebus li għax tfal u xjuħ u priġunieri żgħażagħ imħaltin xulxin. Steve, rigward dak li qed jgħid Lino Kassar ukoll dan l-inċident diplomatik biex ngħidulu hekk mat-Turkija. Turkija skont rapporti li joħorġu Amnesty International li titkellem dwar id-drittijiet tal-bniedem, anke dak iż-żmien kellha problemi nistgħu ngħidu mhux biss tal-ħabsijiet, għalkemm wieħed irid jgħid li Oliver Stone meta kiteb l-screenplay għaleb ix-xeni anke tal-ktieb biex jagħmel aktar effettiva ix-xena tal-parti tal-rokna mentali tal-eżajlum għallibaw tafaħħa fl-aħħar biex tiktar effett. Però kien veru minħabba l-problemi mhux biss tal-ħabsijiet imma anke problemi politiċi li għandhom mal-Kurdi. Fil-verità daw l-affarijiet għadhom isiru sal-lum. Reċentement kien hemm ukoll stock footage miġbut anki dwar films bħal ngħidu aħna ta' Jean-Jacques Anno, 7 Years in Tibet, li kien qed juru x-xeni tal-Għaża. Fil-verità ma nġibdux ġo l-Għaża għaliex it-Tibet kien ġie invadut fl-1953 miċ-Ċina u għandek il-film Kundun dwar id-Dalai Lama. Ġifieri jiġru sal-lum. Steve, u dan film ukoll jibqa' infakkar ukoll mhux biss sal-Maltin li kellhom sem importanti bħala extras fih, però wkoll kellhom partijiet li propju wkoll smajna l-lingwa Maltija, narux għallino dwar dan. Interessanti li kien fil-Midnight Express illi kellu xi ftit partijiet għaw żgħar u kintom lil-Maltin, niftaħal il-Ġosa Mitkordina jien, niftaħal il-Peter Caruana, dak kienu żgur. U daw xeni tagħhom għallulhom tkellmu bil-Malti. Daw tkellmu bil-Malti. Issa, ġifieri aħna nindunaw, issa ta' suppost qed titkellmu bit-Tork. Imma d-dinja kollha min ħaj distingwi il-Malti mit-Tork. Interessanti kien għaddi. Passaport. Attention please, viewers for our temperature announcement announcements of the driver of the flight number. Ċanta. Basket. Passengers are kindly reminded to prepare their aircraft. To regular bus and personal service. Frisbee. Actually, Frisbee. You throw it, catch it. It's a game. Ballon? Game. Dik hija l-logħba Amerikana. Baseball. Hemmhekk sajtu tinnotaw ukoll l-annu propju 1977 propju meta beda jinħadem il-film għaliex imbagħad il-film ukoll kien ħareġ għall-wiri fl-1978. Steve, hemmhekk rakkonta Lino rigward l-attur din is-sena. Interessanti dan l-lingwaġġ bil-Malti. Anki kien ħasem
madwar 60 sen ilu Joseph Calleja, l-attur rabti Malti li kien jaħdem ġo Hollywood li kien anki kanta stanza bil-Malti. Interessanti wkoll li dwar meta smajna bdejna dik il-parti li nsemmu il-qalb tħabbat ta' Brad Lewis, meta rebaħ l-Akademija Brad Davis. Brad Davis, l-artista. Brad Davis. Meta ħa l-Academy Award Giorgio Moroder u kien qiegħed fuq il-podium u staqsuh kif irnexxielu jagħmel dik il-ħoss tal-qalb tħabbat, wara qallhom li fil-verità ma kienx ħoss ta' qalb imma kien immaffja il-ħoss ta' dram. Interessanti, U dwar Xi ħaġa ġdida. xi ħaġa li ma kienux jafu għan-nies. Dwar l-artisti Maltin, jew nistgħu ngħidu extras. Jien naf li kien hemm żmien ukoll li bdew ifittxu l-extras lejn il-belt u l-kottonera u anki bdew ifittxu nies li forsi kienu jitlajjaw fit-toroq jew anki nies li jaħdmu anki ġol letrini. Raw xi karattri li joġbuhom użawhom fil-bitħa ta' Midnight Express. Steve, aħna staqsejna wkoll Lino Kassar, naturalment kellu stehem importanti ħafna f'dan il-film Brad Davis, l-attur ewlieni. Narux għallinna dwar l-esperjenza tiegħu Lino u ma' Brad Davis. Brad Davis kien kellu parti kif għattin ta' wieħed illi kien isu in-battle ħabs. Mhux inġustament, għax fil-fatt ftit, imma il-moħħrija li għadda minna jekk veru kif ranija fil-film. Imma da Brad Davis kien għalih waħdu kien isu qed jgħix il-parti. Iġveri meta taraħ mhux qed jiffilmja. U meta taraħ jiffilmja m'hemmx differenza xejn. Jibqa' l-istess karattru, mudijek, irrabjat imdejja, ma jitbissem qatt. Ippruvajt inkellmu xi darbtejn ta' jiena. Imma isu kien sabat ngħid inkomunikado. Mela, mek rigward ukoll l-esperjenza tal-Lino ma' l-attur Brad Davis illi jista' jkolli ħafna minnkom tafu jista' jkolli oħra ma tafux Brad Davis ukoll illum m'għadux ma nara għaliex ukoll ħallina bil-marda irrida tal-AIDS ħalla din id-dinja fil-fatt mit kawża ta' l-AIDS. Ħassra għaliex Brad Davis żgur li kien attur illi qed jipprometti immens fl-opinjoni tiegħi din il-parti għax-xaraw kellu sem importanti ħafna fis-suċċess li fil-fatt eventwalment ukoll kiseb Midnight Express. Tkellimna ħafna u rajna ħafna fuq Midnight Express ukoll u issa ser ngħaddu għal film ieħor li beda jinġibet ukoll ftit xhur wara li ħareġ ċarweri propju Midnight Express qed nirreferi għal film Popeye. Żgur li ma kellux il-suċċess li kiseb Midnight Express, però xorta waħda għadu jissemma sal-ġurnata tal-huma sempliċi raġuni li s-set bid-differenza u hija ħasra wkoll tal-Midnight Express, is-set tal-Popeye għadu hemm bħala attrazzjoni sal-lum. Se naraw l-ewwel Popeye. Popeye interessanti li Paul Smith illi ġie hawnhekk l-ewwel għal Midnight Express. U mbagħad neġa' ġie wara sentejn jew wara sena u nofs biex jagħmel il-Popeye. U kont l-ewwel darba kont sirt ħabib ftit miegħu, u mbagħad it-tieni darba kienu damu il-Popeye damu hawnhekk sitt xhur jiġdu, kollu kemm hu għamlu hemmhekk, kollu għamlu Hankerbej u għamlu ftit ċeni fil-Rinella fit-tank tal-ilma. Kien issa is-set intasel biex jagħmlu dak is-set il-Paramount batu il-ġaħat biex ħajsib fejn jibnu set. Wara li daru l-pajjiżi kollha kien baqalhom tnejn. Wieħed Florida, Bajja Florida u Hankerbej. Meta ġewwa Malta, meta l-art director kien Wolf Kroger. U assolutament ritaw Malta. Il-Paramount għalulu biex imur Florida. Għax kien iżjed qrib, sajjena għawek bieġewaw, għarf l-Spare Street iżjed. Però da għallum jek niblu setta għawek, iġi orħos. Insomma, biex jipperswadihom il-Paramount kienu batu bat il-direttur, Robert Altman kien.
Meċa fejn għajdilkom mużika, set, xenarju, storja totalment differenti mill-film li konna għadin nitkellmu qabel. Emmek jek għattu attenti kollino Kassar semma li d-direttur li kellu sem importanti fil-ġbit ta' Popaj li xummot eventualment isma ta' id-dritta biex Popaj jinġibet fil-Fanker Bay. U koll Lino Kassar kellu problema oħra mbagħad eventualment ma' Robert Altman, fil-fatt id-direttur li refera lih Lino Kassar għaliex fil-filmat li se naraw ukoll Lino Kassar ser jirrakkonta dwar talba li akkosta kollox kienu qegħdin jitolbu l-producers u eventualment ukoll id-direttur tal-film Popeye Robert Altman għaliex ridu xi ħaġa li kienet importanti ħafna, kienet vitali biex jinbena s-set naraw x'qal-Lino. Ora nixtiequ illi ħaniġu hawnhekk aħna. ħanamlu di ħanoqwa ħafna flus Malta, għalli ma nixtiequ l-gvern jagħmlilna moll biex ilqa il-mewġ. Għatlu issa nara x'issa nagħmellek jien. Mort għand il-Prim Ministru Mintoff, għatlu hekk, għatlu da film importanti tal-Paramount, għatlu hekk. Għatlu jridu ma li l-gvern jibnilhom moll hemmhekk. Ħalli fidejja. U ħattu Robert Altman, ħattu għan Mintoff, Da Altman għallu dak li qed ngħid jien u mbagħad Mintoff għallu wara, għallu ħantukom l-art. Għallu ħantukom l-art hemmhekk. B'xejn, għallu ħoduha. Dumu kemm tridu. Tħallsux imma l-moll għamlu ħintom. Mela, aktar qabel ukoll Steve Borch irrefera l-attur ewlieni fil-parti ta' Popeye, Robin Williams, wieħed mill-aqwa atturi li qatt kellhom Hollywood għadu magħna sal-ġurnata tal-lum għadu jtina uħud mill-aktar films komiċi, drammatiċi wkoll nista' ngħid għaliex tant għandu kapaċità dal-attur il huwa xi ħaġa fenomenali fl-opinjoni tiegħi. U fil-fatt staqsejt l-esperjenza ta' Lino Kassar u kif ukoll kif ingħażel Robin Williams għall-parti tiegħu f'Popeye. Għax il-parti ta' Popeye kellu jagħmilha Dustin Hoffman. Imma kellu xi jgħid, kellu argument mal-producer li kien Robert Evans u ma rridx jagħmilha. Ġifieri Dustin Hoffman rrid jinterpreta l-Popeye kif kien iħossu. U l-producer, direttur, rridu jinterpreta mod ieħor. Allura irtira. U kellhom ma kellhomx ilmi juħdu u ħadu lil Robin Williams. Kienet kellu 29, da Robin Williams dik nafta. U m'għandekx idea, Jason stalent kellu, jimita. Għadni niftakar ta' dak kienu hawnhekk, kienu konna għadna fin-1980 għaw Malta konna għadna bil-television black and white. Black and white konna għadna. U daw kont fil-għaxija speċjalment s-sibtu l-ħadd. Kontu mur Mark Royen. Kienu jinġabru insejt fej. Ma kienu jgħodu jaraw il-television. Bla sound. U da Robin Williams u ieħor u Paul Dooley kienu jaraw żewġ karattri. Bla sound qed jitkellmu u kienu jagħmluhom id-dialogu huma. Impromptu ta' m'għandekx idea, Jason, m'għandekx idea. X'talent kellu da, jiġri. Naħseb il-koll naqblu ma' Lino Kassar hemmhekk rigward it-talent indiskutibbli tal-attur Robin Williams. U jekk Robin Williams huwa attur kbir, l-atturi li se nitkellmu issa għal daqstant ukoll hemmhekk nagħlqu s-siparju, jinniżlu s-siparju fuq il-film Popeye fl-istess epoka, fl-istess sena, kienaw attur ċelebri wieħed mill-kbar ta' Hollywood qed nirreferi għal Rock Hudson illi wkoll qed jiġbed film propri f'Malta f'dik l-epoka. Il-film ma kienx ukoll kiseb suċċess, kien film pjuttost mediokri, kien jismu The Martian Chronicles. The Martian Chronicles, il-film l-attur ewlieni kien Rock Hudson u se nurikom ukoll intervista f'żewġ partijiet qasira li kienet ixxandret ukoll fuq l-MTV fl-1979. Rock Hudson ma kien qed tiġi intervistat ukoll ma' Michael Bonello. Rigward Rock Hudson ukoll tkellimna ma' Lino Kassar. I wanted to be an actor when I was a little boy, and I grew up and became an actor.
So I've known all my life what I wanted to do, and I'm doing it. Rock Hudson kien beda fin-1949 beda, kien ħadem partijiet żgħar. U mbagħad fin-1953 taħ part importanti fil-film Magnificent Obsession, kien film tan-nisa, kien film tad-dmuħ, tal-biki, u da sar superstar kien sar Rock Hudson. Niftakar li għaw Malta, it-tfajliet kollha dik l-epoka, inkluż għal-mara tiegħi kienu tfajliet. Kollha imġenni warajh kienu. Kien il-heartthrob of the 50s għaw Malta kien. When I was a child or a teenager, I was painfully shy. I mean, to get me to sit here with you, with all of these lights and a camera aimed at us, I would hide behind that plant. Instead, I would rather hide behind that plant. So in being an actor and being forced to get out and to do it and break through that terrible, painful thing of being shy, that has changed me a great deal. I'm still shy in many ways, but certainly not all. U bħadġi Malta, insomma, l-ewwel marani, l-ewwel ħaġa li għalli, meta mort nordu bidek, għalli you must be the tallest man in Malta, għalli. Kien. Għatlu, and you are the tallest man in Hollywood, beda jitħaq. Lino Kassar ukoll però staqsejtu ma kif kien il-karattru tiegħu? Kien soċjevoli Rock Hudson? Ma kienx soċjevoli daqskemm kien Paul Newman meta ġi Malta, u daqskemm kien Robin Williams, u daqskemm kien Lee Marvin u Roger Moore, kollha niftakarhom jien. Ma kienx kien daqsxejn. Insomma, l-interessanti għalija illi kienet fajla ġara tagħna. Malli kienet kibret, issa ġifieri, kienet kibret. Ma tiftakar meta kienet biżduna wara Rock Hudson. Issa, meta ġi Malta, ħadd ma kien jaf x'kienu l-gossi tiegħu għajna hekk. Di l-ġara għatli għamil l-peċiż, għatli ħud neħdeħ. Għatli ħud neħdeħ. U jena tant infittatni, li għattara biex jiġi l-studio jel, sibt moment kombinazzjoni kien jgħat waħdu fuq ċint, Rock Hudson, jgħat għax-xem, għattilimxen kelmuħ. What do I hate most? Oh, I don't know, I suppose hypocrisy, bigotry, all of those bureaucracy. And the taxman, no doubt. Dik kienet immaġna. Tfajla li kienet ila miżnuna wara Rock Hudson xi 25 sena kien l-idolo tagħha kien. Ħadd il-tama l-idolo tagħha. Jiena mort għatlu Rock, għatlu this is a friend of mine, għatlu she would like to meet you in. Daqabat, ħadila kem bidejat, kem ta' għallu tela hekk. Kissa ħobjelet. Jiena ħassejt, dak il-ħin ħassejt l-arti blani. Murajt li illi u ma kellu ġazza man nisa. The thing I like most is to have fun. And I like to have fun in everything I do, including having to do something unpleasant. I'll try to make some sort of a game out of it for myself to get through it and sort of stay above it all. I mean, you know, sometimes you have to do things that you don't want to do, like go to a cocktail party, for example. I mean, I can't hear at a cocktail party because there's too many people talking at once, and I try to hear all the conversations, and I miss out on all of them. So I have my own little game to play. Yeah. X'tik kumment hemmhekk dwar dak li qed jgħid Lino Kassar dwar Rock Hudson, Steve? Jiena f'wieħed mix-xogħlijiet li kelli l-opportunità niltaqa' ma' numru ta' artisti famużi internazzjonali. Ngħidu aħna lil Tim Robbins li rebaħ kien ħadem fil-film Shawshank Redemption. Dak kont nafu personali, bniedem kbir, mhux biss fid-daqs imma anki huwa omli. Dawn ikollhom dawn l-artisti, Jace, anki meta ma' dik is-senjura, xi drabi jdeqquhom in-nies. L-għat ikollhom ħafna scripts jirdu jaqraw. Niftakar li meta kien ġi Radgar Hauer hawn Malta kont qiegħed fuq ix-xogħol. U ġie għamel sija jitkellem miegħi. U fl-ebda mod, l-ebda ħin ma saqsejtu jien dwar il-films.
U wara sija nitkellem dwar Malta u jsaqsini dwar l-għajxin tagħna, għalli thank you, għalli thank God, għalli all the people tell me, oh, I've seen you in The Hitcher, u jiddejqu, għax daw jekk film raħ 15 min ruħ, memx għalfej kulħadd jgħidilhom li jafu minn huma. In-nies, l-artisti huma nies normali. Ekku Steve, u b'daka il-kumment verament ġejna fl-aħħar ta' din essenzjela fl-aħħar ta' dal-programm, Steve, kienet esperjenza mill